tal-partijaw, tal-abbiċif ta' għamijaj, u t-kellimna kif naw, mux l-għal darba li t-għajna mitri ndeli għak kolli laqat li għuma. Did you discuss the go slow on Jurgen Fenech and the Assolutamente, ma tarax. Ma li nnamel dak l-affarijiet, ma tarax. So Jurgen Fenech wasn't discussed? Assolutamente. Thank you. L-importanza li l-gvern jibqa iffokat fil-ħidma tiegħu issa kompletiżli ħabba. Il-konfużjoni, l-instabilità li hija fil-oppożizzjoni aħna nibqgħu nfokat inżommu il-pajjiż mhijiex il-qudiem b'mod b'saħħtu kif qegħdin naraw, irbili l-ekonomija tilfilja b'mod b'saħħtu mhux biss għandna fajt saħħitna fil-pandemija, imma issa wkoll wara li biex nagħmel pandemija qed naraw ir-ritmu ekonomiku li qabba b'mod verament. Kważi iktar milli mistenni soddisfatti minn xogħolna jibqa' minżommu dan il-pajjiż stabbli. Iffukat fuq il-ħidma tiegħu, il-problemi tal-oppożizzjoni jibqgħu tal-oppożizzjoni m'għandhom b'hekk dan mod jimpattaw fuq il-pajjiż, kulqithom l-oppożizzjoni dawn il-problemi trid tara kif se solvihom. Grazie.